Għala t-tini moħħ tal-bniedem il-gatt fil-fatt. Eżatt. U labdejna nsemmuh mela għandek min pereżempju li milli jafu m'hemmx affarijiet li qed jistressjawh aktar, li qed jinkwitawh aktar. Allora qisu jibda jistaqsi min fejn qed inħoss l-istress iktar mis-soltu jew għal xejn. U normalment ikun relatat ħafna ma' dan il-gatt. Dan il-gatt jirrispondi għat-tip ta' ikel, għall-ammonti tal-ikel li niklu, għall-kwantitajiet għax kif qed isemmi tajb ħafna Johan. Tagħmel differenza kbira bejn nimla plat żgħir salzet, bajda u chicken nugget milli 4 salzettiet, 4 bajdiet u 6 chicken nuggets. U mhux qed ngħid li l-bajt huwa fil-kategorija tal-chicken nuggets u salzet biex ma nistemax ħażin, imma xejn affattu għax il-bajt jagħmel ġid kbir. Tajjeb, dejjem ħu parir min jgħidiku f'każ ta' kundizzjoni. Disclaimer, disclaimer. Anyway, u isibu illi pereżempju jekk jiena jkun hemm ċertu kwantitajiet ta' ċertu ikel li jista' jkun illi anke jkun pjuttost healthy ma jaqbilx miegħi. Mela jien jista' jkun intollerant eżempju għal ħalib, ma jaqbilx miegħi. Jiena dan jekk ħanieħu minnu jekk ġismi diġà urieni darba tnejn tlieta li qed niġi bloated, qisu ġejjem nieħi daqsxejn miżdud. Mela da qisu qed ninduna li meta nieklu ma nħossniex sew. Mela importanti ħafna ma nibqax nieklu. Mhux ħanibqa' nimpika biex imbagħad tibqa' jkolli reazzjonijiet bħal diarrea, constipation, nefħa kbira. Mela jekk xejn, we need to listen to our body. Hemm min jgħidli Johan, nitrenja kuljum l-aħjar, ngħidlu jekk inti tiflaħ, jekk inti kuntent, do it. Imma listen to your body. Mhux għax daħħal ta' frasek ħad titrenja mit-tnejn sal-ħadd. U sibt filgħodu qomt qis għadda trakk minn fuqek. Ħad titrenja xorta. Ġismek qed jgħidlek strieħ. Ħanimpika ħanibqa' nżomm id-dixxiplina, dik mhux dixxiplina.